Fl-2013 u l-2014 l-ispiża tal-bordijiet li jaqgħu taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru kienet mal-100,000 € inqas milli kienet fl-2011 u l-2012. Dan filwaqt li l-istima għal din is-sena hi li l-ispiża tkun mal-150,000 € inqas mis-sena li għaddiet. Żvela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari. Il-nefqa tal-bordijiet taħt id-Dekasteru tal-Prim Ministru niżlet fosthom permezz ta' kontroll fin-nefqa fil-MEPA u fil-Kummissjoni għall-Ambjent u l-Ippjanar filwaqt li ċertu bordijiet m'għadhomx jitħallsu, waqfu jiffunzjonaw jew ġew sostitwiti. Waħda mill-miżuri kienet li t-Tribunal tal-MEPA tniżżel minn 3 persuni full-time għal persuna full-time u 2 part-time, bin-nefqa stmata li tinżel biktar minn 180,000 € mis-sena li għaddiet. Fl-istess waqt ta' min jinnota li f'Novembru 2014 kien appuntat Kumitat Konsultattiv għall-Agrikoltura u żdiedet in-nefqa fil-Kumitati Konsultattivi għall-Wirt Naturali u l-Wirt Storiku. Dan kollu jmur id fit mal-fatt li s-salarji għal persuni f'karigi ta' tmexxija f'entitajiet pubbliċi huma €1 miljun inqas kull sena milli kienu fi żmien l-amministrazzjoni li għaddiet. Fil-fatt kif żvelat fl-aħħar ġimgħat, kapi eżekuttivi u persuni appuntati politikament fis-settur pubbliku jiswew lil pajjiż ferm inqas milli kienu jiswew persuni fl-istess karigi ftit iktar minn sentejn ilu. Dan minkejja li pajjiżna qed jikseb riżultati aħjar.